Saraw il-porzjon li jmiss mill-Vangelu ta' Mattew. Ġesu kien għadu kif għalinna di l-parabola tal-ħaddiema li marru jaħdmu fil-laqla ta' dwili. Imbagħad ikompli hekk. Issa hu tiela lejn Ġerusalem, ġesuha fil-ġenb l-12 il-dixxiplu privatament u matul it-triq qalilhom ara. Telejn lejn Ġerusalem u bin il-bniedem se jkun tradut fidejn is-saċerdoti ewlenin u l-iskribi u se jkundannawh għal-mewt u se jerħuh fidejn il-ġentili ħalli iżebilħuh u jsawtuh u jsalbuh. U fit-tielet jum se jkun rixuxtat. Imbagħad resqet lejh u liet Zebedew mawlieda, mieled bil-qima u supplikat xi ħaġa minn għandu. U għalilha xi trid. Qaltlu għid illi dawn iż-żewġ uliedi għandhom ipoġġu wieħed fuq l-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk tiegħek f'salt nagħtek. Imma Ġesu wieġeb billi qal: ma tafux intom tissupplikaw. Kapaċi tixorbu t-tazza li jien dalwaqt se nixrob? Qalulu kapaċi. Qalilhom ta' bilħaq. Se tixorbu mit-tazza tiegħi, imma li tpoġġu fuq il-lemin tiegħi u fuq ix-xelluk mhux jien li nagħti dan. Iżda għal dawk li għal-jom u preparat minn missieri. Amen. Ġili insertajtu f'xi ħanut li jbih il-bizzilla ta' qali, per eżempju, ta' dbiġ jawdex. U titlu taraw din il-pezza ta' bizzilla sabiħa maħduma bis-sena mill-nisa bravi tagħna, xogħol manwali. U tal-ħanut jaf kif għandu jippreżentakilek sabiħ billi poġġielek fuq biċċa pannu sewda. Ħalli inti tara id-disinn u l-ġmiel ta' dil-biċċa bizzilla. F'kuntrast bizzilla bajda, f'kuntrast iswed. U dana jiġri wkoll fil-kitba. Min jikteb u jikteb bil-għaqal Mattew ċertament ta' evanġelista li huwa kien kiteb b'ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Hawnhekk ilaqqalna xi ħaġa sabiħa. Xi ħaġa mill-isbaħ, ma xi ħaġa mill-ikraħ. U jaqgħadhom flimkien, dak li aħna bl-Ingliż ngħidu juxtaposition. Meta għandek xi żewġ affarijiet ma jaqblux flimkien, imqiegħda flimkien biex inti tara l-kuntrast. U allura dak li sabiħ jidher isbaħ. U dak li jikraħ jidher ikraħ. U l-messaġġ jgħaddi aħjar. Għandna hawnhekk mela f'din il-qari żewġ elementi. Għandna s-sakrifiċċju u għandna l-ambizzjoni. Is-sakrifiċċju ta' Ġesu għal ħaddieħor u l-ambizzjoni personali u egoistika tagħna l-bnedmin. Hija xi ħaġa mill-isbaħ meta naraw dan il-kuntrast qawwi hawnhekk. Il-sakrifiċċju Ġesu illi battalju nnifsu u kien lest illi imut għal ħaddieħor, mentri mbagħad għandna lil Ġagbu u lil Ġwanni bis-sapport ta' ommhom stess li qegħdin ifittxu l-interessi personali tagħhom. Xi ħaġa tisgarra u allura ngħidu mulej, inti għal nies bħalna għal nies ambizzjużi, għal nies illi ħsiebna fina nfusna kif navvanzaw lilna nfusna, imma ekku. Ħanibdew billi naraw mela din il-profezija attwalment ta' Ġesu illi rrepetija kemm il-darba matul il-ministeru tiegħu, hawnhekk it-tielet darba li qiegħed jgħid illi telejn Ġerusalem u bin il-bniedem se jkun tradut f'idejn is-saċerdoti ewlenin u l-iskribi u se jkundannawh għal-mewt, se jerħuh f'idejn il-ġentili ħalli jżebilħuh, isawtuh, isalbuh u fit-tielet jum ikun rixuxtat. Ġesu qisu il-kredibilità kollha tiegħu, Ġesu huwa validu jew le? Huwa veru ta' min jafdah, qisu qed idendel il-kredibilità kollha tiegħu ma' dal-ganċ. Profezija li hu tennija irrepetija kemm il-darba biex bħalli kieku lin-nies ta' żmienu qed jgħidilhom hekk se jiġri u jekk ma jiġrix hekk temnunix. U kienet profezija espliċita, profezija mingħajr xejn ambigwità,
Profezija ċara, se nkun tradut, nafu li hekk ġara minn Ġuda l-Iskarjota, se jkun meħud qudiem is-sommi saċerdoti u l-iskribi jikkondannawh għal-mewt, għavolja kien innoċenti. Se jrħu fidej il-ġentil infatti għadda ġuri qudiem ukoll Pilatu, l-gvernatur, se jżebilħuh is-soldati żebilħuh ħajruh, irredikolawh, sawtuh, salbuh. Imma l-profezija ma taqafx hemm. U mat-tielet jum se jerġa' jqum. Wow! Immaġinaw, Ġesu ta' Nazaret, sempliċi, n-nies kienu jafuh bħala da Mastru Daxxa, li issa ħareġ jgħallem qed jagħmel dal-mirakli u qiegħed ipoġġi il-ministeru kollu tiegħu, il-persuna kollha tiegħu fuq din il-profezija. Forsi ġieli smajtu bil-profezija ta' Nostradamus, pereżempju, dak kiteb ktieb jismu Sjekle. Sekli. Ishom poeżiji żgħar, il-ħafna nies jgħidu li huma profezziji, ma tant huma ambigwi u tant huma vagi li tista' tinterprethom kif trid u kif jogħġbok, u min jgħid li dil-profezzija hija dwar Hitler u min jgħid li hija dwar l-ewwel gwerra dinjija, kulħadd jgħid li jrid għax huma mhumiex profezziji. Huma poeżiji illi enigmatiċi ħanejdu hekk. Imma le, din hija profezzija. Din hija profezzija, Ġesu kien jaf minn qabel x'se jiġrilu u bekk allura qiegħed jispjegalna l-ikbar avveniment illi qatt ġara f'din id-dinja tagħna għal ġid tagħna l-bnedmin. Li hu nnifsu kellu jkun mislub u irxoxtat għas-salvazzjoni eterna tagħna. Fuq il-Kalvarju naraw xi xraqlu d-dnub. Id-dnub tagħna li għandna nikkommettu kuljum niżolqu jew niżolqu bl-ikraħ ukoll. Xi xraqlu d-dnub ħares li l-Kalvarju tifhem. Id-dnub jixraqlu il-mewt. Id-dnub jixraqlu l-kastik. Id-dnub hemmhekk fuq il-Kalvarju naraw ukoll x'jirrekjedi Alla. Alla għal maħfra tagħna jirrekjedi sakrifiċċju. Sakrifiċċju pur, sakrifiċċju validu. Il-Bibbja tgħid li mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. U appuntu Ġesu hawnhekk qed jippreżenta lil nnifsu bħala dak illi l-missjoni tiegħu titwetta fl-aħħar mill-aħħar fuq il-Kalvarju. Peter Lewis jgħid li l-Kalvarju kien terribbli wisq biex ikun opzjonali. Option tafu x'inhu? Aħna meta tifel ikun ħajidħol fil-sekondarja jagħtuh l-options tal-lingwi, pereżempju jgħidu lek x'trid tagħżel, għażel waħda minnhom, Spanjol jew Ġermaniż jew Franċiż jew Arbi jew Ċiniż. U ikollu dan option jażlu imma jista' minflok l-Ispanjol jażel il-Ġermaniż. Ħadd ma jikmandah. Dik hija option imma il-Kalvarju u l-Kalvarju jgħidilna li huwa terribbli wisq biex ikun optional. Palli kieku nistgħu flok il-Kalvarju immorru band oħra. Le. Is-sofferenzi involuti huma enormi wisq biex ikunu bla ħtieġa. Is-sostitut prezzjuż wisq għal missieru biex ikun ċedut bla bżonn għattali u ġieħ u veru. Il-Kalvarju huwa indispensabbli, ma nistgħux ngħaddu mingħajr il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Ġesu aktar kmieni fl-istess Vanġelu f'kapitlu 16 jgħidilna illi minn dak iż-żmien Ġesu beda jispjega lid-dixxipli tiegħu illi jeħtieġlu imur Ġerusalem u jbagħti ħafna ħwejjeġ u joqtluh u jirxoxta. Jeħtieġu dik il-ħtieġa, dik in-neċessità. Dan huwa l-pjan ta' Alla illi Alla kien ilu matul is-sekli minn dik il-ġurnata li l-ewwel ġenituri tagħna waqgħu fid-dnub u aħna waqajna fihom umanità irvinata, Alla ħabbar illi il-nisel tal-mara kellu jisħaq ras is-serb. U allura matul is-sekli naraw illi Alla bagħat profeti illi bdew ħabbru dwar dan il-Messija, dwar dan l-unzjonat tal-Alla illi kellu jeħlisna. Fl-ittra lill-Ebrej infatti tiftaħ b'dawn il-famużi kelmiet fejn jgħidilna li ħafna Alla b'diversi modi u b'ħafna manjieri kellem żmien ilu lill-missierietna bil-profeti.
Imma f'dawn l-aħħar tal-jiem kellimna bibnu. Il-quċċata ta' kull ma Alla rrid jurina u jatina intlaħqet f'Ġesu Kristu. Li huwa kostitwieħ il-werriet ta' kollox li permezzew ukoll għamel id-dinjiet. Ġesu huwa l-isplendur tal-glorja tal-Alla, rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tiegħu. Isostni l-weġ kollha bil-kelma setana tiegħu. Ġifieri jgħidilna dan huwa l-ħallieq, dan huwa Alla provvidenzjali tagħkom, illi meta għamel purifikazzjoni għad-dnubiet poġġa fuq l-emnija tal-Majestà fl-ogħla smewiet. Għamel purifikazzjoni għad-dnubiet. Kif? B'mewtu stess. B'mewtu stess. L-awtur antik Robert Leighton jgħid li d-dinja kollha, paragonata mas-salib ta' Kristu hija impertinenza grandjuża. Ma' xejn ħadd li jista' jikkompara jew jitqabbel ma' din l-opra ta' Kristu fuq is-salib. Ma mietx Ġesu bħala vittma jew forsi xi kalkula żmerġ. Ġesu offra li nnifsu. Meta marru biex jarrestawh ma rreżistix. Il-Pietru qalu daħħal lura il-sejf fil-għant tiegħu. It-tazza li tagħna mis-Sirja mhux ħanixrobha. Ma kien xejn sorprendenti għalih, kien jaf għala niżel ismewiet. Anke ta' 12 sena. Meta Marija u Giuseppi marru jfittxuh għax bispal ħalleh warajhom. U sabuh fit-tempju u għalulu x'għamiltilna? U għalilhom ma kontux tafu li jeħtieġ li nkun fil-ħwejx ta' missieri. Ġesu kien jaf għal xiex ġi fid-dinja. Ġie biex finalment ikun jista' jgħid dik laj ta' trionfanti tetelestaj. Kollox mitmum. Il-fidwa tagħna seħħet fuq il-Kalvarju. Ġesu li battalu nnifsu ma għadx jara l-vantaġġi tiegħu, ma għadx jara d-dinjità tiegħu, imma kien les li jkun serf il-sir ubbidjenti assolutament għar-rieda tal-Alla biex joffli nnifsu bħala vittma minn flokna. Avolja mewtu ċertament hija delitt imwettaq minn nies malefatturi, minn nies għajjurin għalih, minn nies midajja. Il-profezija antika tixet illi hija integrali fil-pjan divin u etern tal-Alla. Per eżempju, Eżajja jgħid aħna l-kol bħalna ġidlifna. Kulħadd sejra triqtu, imma l-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Ikompli jgħid li Alla oġbu jisħqu lil Ġesu, oġbu iġelu isofri, lingwaġġ terribbli. Alla oġbu li jisħqu. Għaliex? Għax Alla oġbu illi iħaddanna lura miegħu. Min edewwa jagħmilna ħbib tiegħu. Min nies mejtin separati minnu iġibna paċi miegħu. Għalhekk Ġesu qal illi qara tilejn Ġerusalemm u se jitwetta kull ma nkiteb permezz tal-profeti dwar bil-bniedem Luqa 18. Kien jaf li fl-aħħar viżita tiegħu, l-aħħar żjara li kellu jagħmel lejn Ġerusalemm, hemmhekk kien jaf se jiġrilu ħajkun arrestat, ħajtwetta kull ma nkiteb minn Iżajija, Ġeremija, Eżekjel, Danjel, il-profeti kollha li ħabbru dwar il-kapulavur ta' bin il-bniedem għas-salvazzjoni tagħna. Pietru jgħidilna li aħna riskattati, aħna miftija, aħna mixtrija lura għal Alla. Ġesu Kristu l-ħaruf bla difettu bla teba. Bid-dem ta' Kristu. Magħruf bil-qudiem minn qabel il-pedament tad-dinja. Alla kien jaf minn qabel ma ħalaq id-dinja x'kellu jagħmel għas-salvazzjoni tagħna. Ma taħsbux li Alla nqabad f'xi sorpriża, le. Alla kien jaf li hemm bżonn li Kristu jkun mibgħut fostna biex għan-nom tagħna u għall-barka eterna tagħna jagħti ħajtu. Bil-profezija li Ġesu jagħti hawnhekk li kellu jitla' Ġerusalemm, ikun tradut,
jikkundannaw għal-mewt. Imma mbagħad illi fit-tielet jum ikun ir-xox ta' Ġesu, infatti jagħtina il-fatti ċentrali li jkomponu l-Evanġelju. Jumien ilu qedtilkom, hemm bżonn li l-Evanġelju nippritkaw lilna nfusna kuljum. Bħalissa din tismgħu lili inxandrilkom l-Evanġelju. Imma hemm bżonn li kuljum ma sbieħ il-jum anke matul il-ġurnata ippritka l-Evanġelju lek innifsek għax tibda taħseb li inti tajjeb fik innifsek u timmerita l-ġenna bit-tieba tiegħek. Hemm bżonn illi nibdew niftaħru aktar u aktar fl-Evanġelju illi fih mit-tama tagħna. Pawlu avolja kien qed jikteb lill-insara f'Korintu. Jgħidilhom issa narrafkom l-aħwa l-Evanġelju li prittkajtilkom. Li wkoll irċivejtu li fih tinsabu wkoll weqfin. Il-Korintinsa qalu ma dak nafuh. Għajdilna xi ħaġa li ma nafuhiex. Xi ħaġa ġdida. Pawlu qal le, rridu nerġgħu mmorru lura l-pedament tagħna, s-sigurtà tagħna, l-standing tagħna quddiem Alla x'inhu illi nħadnu l-Evanġelju, nżommu sħiħ miegħu għax permezz tiegħu wkoll intom salvati jekk iżommu sħiħ il-kelma li prittkajtilkom, altrimenti tkunu emmintu għal xejn. L-Evanġelju huwa t-teżor, il-ħaġa li aħna rridu niggranfaw magħha tant li xejn u ħadd ma jaqlana minnu. Għax għaddejtilkom bħala primarjament importanti. Il-Bibja kollha hija importanti. U kollha jeħtieġ nitgħalmuha. Imma l-Evanġelju huwa primarjament importanti. M'hemm xejn li huwa iżjed neċessarju minnu. Għaddejtilkom bħala primarjament importanti dak li wkoll irċevejt li Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskritturi. Ndifen kienu xoxtat fit-tielet jum skont l-Iskritturi u li der il-kefa mbagħad l-12. Għandek iż-żewġ elementi tal-Evanġelju. Ġesu miet biex jħafrunna d-nubietna, Ġesu kien irxuxtat biex Alla jkun jista' jgħodna ġusti qudiemu. Il-prova li Ġesu miet x'inhi l-indifen. L-indifen. Ġesu kien ċertifikat mejjed mis-soldati u l-bqija. Ġesu wkoll għamel bell-imwiet xi prova għandna illi der lil ħafna nies u tom provi infallibbli illi huwa ta' bilħaq irritornat lura mill-mewt. Bil-Vanġelu aħna mirbuħin għal Alla. M'hemm ebda mod ieħor u bil-mamudija meta aħna ta'midna fl-ilma Alla jrid jurina li aħna midna ma' Kristu u miegħu rixxuxtajna ħajja ġdida. U bl-ikla biċ-ċena mqazza li nagħmlu minn ħadd għal ħadd għal ħadd irridu niċċelebraw il-komunjoni li aħna mar, il-ħbiberija. L-għax għalli aħna nsibu f'Ġesu, ftakru fija. Għaliex taħsbu li Ġesu jgħid kull darba li tagħmlu dan għamluh b'tifkira tiegħi? Għax ninsew irridu kull darba kif għattilkom nippritkaw l-Evanġelju nfusna u nġibu quddiem għajnejna il-Ġesu li ħabna u tagħlu nnifsu għalina. Fiex tinsab? Forsi inti wieħed minn dawk illi smajt l-Evanġelju imma għadek ma ħadd ebda azzjoni. Il-fiduċja tiegħek forsi għadha fik innifsek, għadha f'xi ħadd ieħor, le, il-fiduċja tiegħek trid tkun 100%. Jekk kapaċi ngħid 101% ngħidha. Kompletament f'Ġesu Kristu. Solus Kristus. Wa Kristu waħdu li salvana. La għandu bżonn l-għajnuna tiegħek u laqas l-assistenza ta' ħadd ieħor. Bi Kristu biss, imma rċivejtu l-dan Kristu. Il-qajtu bil-fidi, kapaċi tgħid bil-konfidenza jien maħfur, jien werriet tal-ġenna, jien ċittadin tas-saltna tal-Alla, kapaċi tgħidha. Dal-aħħar rajt kif hemm skrizzjoni fuq arloġġ fil-katedral ta' Chester l-Ingilterra. Dan hemm dal-arloġġ u hemm skrizzjoni mnaqxa fuqu dal-arloġġ. Xi tgħid? Isimgħu kemm sabiħa. Meta kont tfajjel, tħaqt u bkejt. U żmien tkaxkar. Meta sirt żagħżugħ, ħlomt u tkellimt. U żmien mexa. Meta sirt adult, iż-żmien ġerabija. U aktar tard jienu nxieħ iż-żmien tarli. Dalwaqt se nsib jienu nivvjaġġa
il-żmien m'għadux. Sa dakinhar Kristu se jkun salvali ruħi. Amen. Sa dakinhar, meta nieħu l-ħannifs, Kristu se jkun salvali u toġobni immensament. Għax illum l-idea li jiddependi minni, jien li niddeċiedi, bħalli kieku l-Ġesu ħanamlu xi favur, ħanamlu xi pjaċir. Għax nirrikorru lejh, għax nduru lejh. Imma sa dakinhar Kristu se jkun salvali ruħi li taqbel preċiżament ma x'qal Ġesu nnifsu fi Ġwanni 17 vers 2 fejn il-missier jgħidlu inti tajtni awtorità fuq kull laħam, fuq kull bniedem biex nagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li tajtni. Ma jiddependix minna, jiddependi minnu mill-ħnija tiegħu. Kemm sabiħa. Sa dakinhar Kristu se jkun salvali ruħi. Kristu salvalek ruħek attwalment. Issa, immedjatament wara dik il-profezija tremenda ta' Ġesu. Profezija pivotali, tajjeb. Għandna din il-ġrajja xejn bla-ħajra xejn li tgħid. Possibbli d-disċipli dawn in-nies qrib ta' Ġesu li kien ilu jgħallimhom tant kapaċi ġibu ruħhom hekk illi qegħdin mela għandna l-Ġesu bl-Ingliż ngħidu self-effacing. Mhux qed ifittex interessi tiegħu, self-effacing. Issa għandna lin-nies self-seeking. Qegħdin ifittxu l-interessi tagħhom, il-vantaġġ tagħhom, il-pożizzjoni tagħhom fis-saltna. U ħallew l-ommhom ukoll tagħtihom palata li xtaqu dawn illi Ġwanni u ġadbu illi wieħed ikun fuq l-emenija tiegħu u li jħoffru x-xellegu tiegħu fis-saltna tiegħu. Tgħidli ma kif jista' jkun? U kif qedtilkom milux il-Bibja ma nitgħallmuhiex jekk f'kull ġrajja rridu naraw lil nfusna. Onestament, kapaċi tara li jekk innifsek fi Ġwanni u f'Ġadbu illi din l-imġiba ħanejdu hekk, imġiba imkabbra tagħhom. Qed juru li t-tagħlim ta' Ġesu dwar l-umiltà, kemm il-darba għallimhom tal-umiltà, għadhom biss ħaduh. Jiena hekk ma għatax qalbi minnkom, ġie nitkellem magħkom ngħid ma din għallimtilkom, din għattilkom, din irrepetejta u għadha ma daħlitx. Għadha ma daħlitx fir-ras, ħsebha fil-qalb. Ma għatax qalbi ma. Għaliex? Għax l-istess għamlu ma' Ġesu. Laqwa għallim. Ġesu għallilhom ħudu l-madma tiegħi fuqkom u tgħallmu minni għax jien manswed u li f'qalbi. U intom hawnhekk qegħdin tagħmlu il-kuntrarju. Qegħdin titkabbru bikom fuskom. Dmenti li nibqgħu nirreżistu illi l-Evanġelju jinfluenzalna ħajjitna kollha. Ħanibqgħu nesperjenzaw konflitti u taqlib u taħwit. Nikkit ħafna il-ġimgħa li għaddiet meta sirtna fil-Knisja Evanġelika f'pajjiżna ġifieri, hemm ħafna konflitti u ħafna disgwit u qalbi ġabili żgħira. Ma ngħid ma possibbli nkollu jiġġieldu bejniethom anke l-elders fil-Knisja ġifieri. Mhumiex kapaċi li jibdu ħabel wieħed u jkollhom għan wieħed u fehma waħda u riżoluzzjoni waħda li naqdu lil Sidna Ġesu Kristu. Sakemm nibqgħu dik il-gburija tiddettalna ħajjitna, nibqgħu ma nsibux is-serħan għall-irwieħ tagħna. Is-serħan għar-ruħna. Dawna id-disċipli injoraw l-avviżi tiegħu ripetuti li kienu telejn Ġerusalem biex hemmhekk imut. Baqgħu jimmaġinaw illi se jkollhom dawn il-postijiet speċjali f'din is-saltna fiżika, saltna politika, saltna nazzjonali, saltna materjali fuq l-art illi Ġesu kapaċi jagħtihom. Avolja Ġesu tkellem fiċ-ċar il qal is-saltna tiegħi mhix ta' id-dinja.
hija salta ta' ġustizzja, ta' sliem, ta' ferħ fl-Ispiritu Santu. Ma dawn iridu l-aħjar postijiet. U allura narawhom hawnhekk qegħdin jimmanuvraw għall-aħjar postijiet ta' prominenza, jridu jkunu prominenti, jridu jkunu fuq il-pedestali. Xejn ma niskanta jiena. Kif naqra l-istorja tal-Knisja 2000 sena u nara u nibdew naraw titli u pożizzjonijiet għoljin, arċidjakni u arċuprieti u arċisqifijiet u patriarki u kardinali u papiet. Minn fejn ġew dawn taħsbu intom? Mill-gburija. Mill-gburija insensata u moqżiża illi hemm fil-qlub tagħna kollha kemm aħna. Ġesu għalilhom meta saqsewh minu l-ikbar f'Salt Nismewwiet, ftit qabel saqsew di, minu l-ikbar f'Salt Nismewwiet għalulu l-Ġesu. Ġabat tfajjel ċkejken, wieħed bħal dawn li għadhom kif taħlu għawġew. U għedu fin-nofs għadhom min isir bħal dat tifel ċkejken dawk l-ikbar f'Salt Nismewwiet. Messaġġ m'għaddiex però. Messaġġ m'għaddiex. Hawnhekk għadhom qegħdin juru kilba għas-supremazija, għal-prominenza, għal-popolarità, għall-istima tagħhom fushom. L-istess vizzji illi narawhom tant popolari u mxandra u malma illum il-ġurnata. Il-bnedem ma jinbidilx l-aħwa. Dawn kienu midinbin dakinhar, aħna midinbin illum. U għandna l-istess rridu nitħabtu u nissieltu kontra l-istess vizzji antagonistiċi għall-ispirtu tal-Evanġelju. L-Evanġelju huwa realtà il għaliex Alla liben battalju nnifsu minħabba fina biex jollina sa fuq it-tron tiegħu. Aħna salvati bis-salib u allura s-salib irridu nġorruh kull jum. Frattant naf ma'kom qed ngħix f'dinja, f'soċjetà illi rridu nikkumbattu konxjament kontra l-barax ta' propaganda għattiela illi tisħaq, illi l-intenzjoni kbira ta' Alla llum għalina, jekk hemm Alla obbligat li servina. Obbligat li jifrixilna t-tapit l-aħmar. Obbligat li ċensrilna. Obbligat li jagħmlilna ħajjitna komda, ferħana, b'saħħitha, bi-prosperità, suċċess. Dak huwa l-obbligu tal-Alla. Hekk qegħdin nħarsu lejn anfusna llum. Imkabbrin bina nfusna, rridu nwettqu lil nfusna akkosta kollox. Is-selfiżmu huwa l-għajta kontemporanja tal-lum. Selfiżmu. Jien u jien. U kif jirnexxielna l-Evanġelju ndawruh ġub tal-mod illi biex nippritkaw u nippropagaw dawn l-idejat sataniċi. X'jotta għalija, x'jaqbilli, x'jivvantaġġjani. Kieku Ġesu raġun hekk. X'tama kienu kollha. Ġesu kien jibqa' mingħajr ma jkun inkarnat fostna, mingħajr ma jitwielet, mingħajr ma imut, mingħajr ma jixoxta u aħna nkunu rrovinati. Illum flok sakrifiċċju irrid is-suċċess. Flok sofferenza irrid nkun sodisfatt fiha nnifsi. Flok ubbidjenza grata għax dik hija r-riżultat tal-Vanġelu. Alla ħafirli mela jien ħanejx ħajja grata għalih. Ma flok ubbidjenza grata indulġenza karnali irrid impaxxi li nnifsi. Daw kollha jiġdu favur it-tendenza li nitkabbru, li naggrandizzaw lil nfusna, niftaħru bina nfusna, impoġġu lil nfusna fl-aħjar dawl biex ħadd ieħor jitpaxxa bina. Frattant il-Proverbi kapitlu 21 vers 4. Jedina qalb imkabbra il-musbieħ tal-ħżiena id-dnub. Qalb imkabbra il-musbieħ tal-ħżiena. Ja musbieħ tafu x'inhu? Wara ftit jintefa'. Jispiċċalu żejt u jintefa'. U hekk hija l-gburja tal-bniedem. Ħatiġi fix-xejn. U Alla qed jiddikjara minn issa hija dnub. Għandna l-umiltà ta' Ġesu, f'kuntrast qawwi
mal-self-seeking tagħna li aħna rridu nfittxu l-aħjar għalina nfusna. Proverbi 16 vers 4. Kull min hu mkabbar f'qalbu huwa abominazzjoni quddiem il-mulej, huwa mistkerraħ. Huwa ħlejqa muqżiża quddiem Alla. Kull min huwa mkabbar f'qalbu. Il-burija hija trabok, hija n-nassa favorita tax-xitan. Waqaf jew nnifsu meta tkabbar u terlu għandu jkun daqs Alla, tajjeb, u issa juża biex iwaqqal ħadd ieħor, biex iwaqqal lilna. Fl-ewwel ittra Timotju għandna ħafna twissijiet kontra il-kburija. Speċjalment meta wieħed jidhirlu għadu dan neofitu, għadu konvertit ġdid, ma jafx id-differenza bejn l-lemin u x-xelluk, tajjeb, u llum nippromovuhom biex ikunu mexxejja fil-knejjes tagħna. Da ġen. Da ħajitkabbar, da inti qed tieħdu fuq is-sies ta' ħaddingli u tgħidu mexxina. Ħajja għal isfel. Ħajja għal isfel. L-ewwel kwalifika fil-Ministeru jekk inti tkun tixxiplu effettiv hija l-umiltà. Bħal mallimilna u stess. Marija għarfet il-modja tal-Alla meta faħret il-Alla u qalet Alla għamel opri potenti bid-drijaw, ferrax lis-supervi fil-ħsibiet ta' qalbhom, niżżel il-potentati mit-tronijiet tagħhom u wolla l-lumli. Mela l-imġewħin bi ħwejjex tajba. U l-Lonja, il-dak li jidrilhom huma suffiċenti fejn infushom ma għandhom bżonn il-ħadd, Lonja bagħthom il-barra battala. Meta il-Ġesu saqsewh li hu l-ikbar kmandament. Ħobb il-Molla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'saħħtek kollu. Illum l-ikbar kmandament hu ħobb lilek innifsek b'qalbek kollha. Xbajt u tqażżist nismagħha fl-iskel tagħna, xbajt. Ħobb lilek innifsek. Ħobb lilek innifsek. U ma niżmu. Flok ma nqimu lill-Alla li ħaraqna, nqimu lil nfusna. Ħobb lilek innifsek b'qalbek kollha. U d-dijanjosi għal kull problema interpersonali, jekk jiena miġġielet miegħek, jekk jiena ksirta ma' marti, jekk jiena miksur mal-sħabi fuq il-post tax-xogħol, id-dijanjosi għal kwalunkwe problema hija din. Għandek stima baxxa wisq tiegħek innifsek. Ħanini. U titqum minn hemm. U trid tintrafa daqsxejn fuq il-pedestal u turi minn int. Dik hija. Dak huwa l-Vanġelu modern li qed jeqret ħafna nies. Qed jeqret ħafna nies. L-aħwa darba pritkajt f'kongregazzjoni oħra. U s-suġġett tiegħi kien aħna l-insara bħala l-sira ta' Kristu. L-sira ta' Kristu. Xi ħaġa li hija ovvja fil-Bibbja Pawlu kull darba. Pawlu l-sir ta' Ġesu Kristu, is-separat tal-Evanġelu tal-Alla. Kemm il-darba juża bħala deskrizzjoni għalih nifsu. Sal-aħħar paġna tal-Iskrittura, meta jiddeskrivi d-dinja ġdida li fiha nkunu, jgħid u l-sira tiegħu se jaqduh lill-Alla. Il-sir issa, il-sira għall-eternità ta' Alla. Il-sira volontarji, privileġġ kbir. Ma dawn kien hemm xi wħud li wara l-priedka sabuna qalu li daqsxejn estrema din il-sira ta' Kristu, forsi għaddejja mhux il-sira. Ma qablux. Għaliex ma qablux? Mhix ovvja. Kienu mdakrin wisq mill-filosofija tad-dinja li rridu naġġevalaw nfusna nuru minn aħna. Frattant din mhix marda moderna ma taħsbux ta' Calvinu li jgħix 500 sena ilu. Jgħid tant bil-għama inħebbu l-koll fid-direzzjoni ta' imħabba tagħna nfusna. Ġi kienet marda fi żmien ukoll. Illi kulħadd jaħseb li għandu raġuni tajba talli jeżalta li hu nnifsu u jistmer il-ħadd ieħor paragunat miegħu. Għandna stima għolja wisq tagħna nfusna qed jgħid. Wisq tagħna nfusna. Ġesu hawnhekk f'dan l-inkontru mad-dixxipli meta talbuh b'din ir-rikjesta illi jixtiequ jkunu id-deputati tiegħu jidħu l-lemin u x-xelluk. Għalilhom ma tafux intom tissupplikaw. Ja ħasra għalikom. Ma tafux. Kemm intom ignoranti.
Kapaċi tixorbu t-tazza li jien dal-waqt sa nixrob. Tafu min jien, tafu x'ġejt nagħmel fuq. Ġejt biex insofri għalikom. U intom qed tfittxu l-interessi tagħkom. U da qalulu kapaċi. Għada xejn. Din l-arroganza, din il-konfidenza fihom fushom. Kapaċi iva nxorbu għat-tazza. Ġesu għallhom ta' bil-ħasset tixorbu bit-tazza tiegħi iva. Għax sedbatu. Aktar qudiem bħala apostli tiegħi sedbatu. Ġwani sa xuhitu kien eżiljat f'Patmos u l-bqija. Imma li tpoġġu fuq l-eminja tiegħi u x-xelluk tiegħi, mhux jien li nagħti dan. Ġesu jifqalhom il-bużżieqa tas-sapun u jġelhom ikunu realistiċi. Irid jgħidilhom illi isma' intom dix-xibli tiegħi jien Ġesu illi qiegħed imorħ se nkun mislub. Se nkun mislub. U intom ukoll intom qegħdin jaqgħu tistadu għal kuruna tal-glorja meta tafu li sidkom stess għad jilbes il-kuruna tax-xewk. Libes il-kuruna tax-xewk minħabba il-gburja tagħhom u l-gburja tagħna u kwalunkwe dnub ieħor tagħna. It-tazza. Kapaċi tixorbu għad it-tazza. It-tazza il-passjoni, il-kastik li Ġesu kelli jieħu magħdud mal-malefatturi biex jerfa' fuq u nnifsu ħtijietna kollha, isammarhom mas-salib u nkunu liberati. Liberati biex naqdu lil Alla. Mal dawk li ma jafdawx fih bħalma jgħid Salm 75 għax hemm tazza fit is-sit. U l-imbit riej mimlija bit-taħlita tiegħu u jferra minn din żgurament il-ħżiena kollha tal-art ikollhom ibattluha u jixorbuha sal-morga tagħha, sal-qiegħnet ikollhom jixorbuha. Dawk illi ma jiġrux għand Kristu biex isibu ken fih u maħfra minn għandu se jkollhom jixorbu t-tazza tal-għadab tagħna. Ma Ġesu xorba minn flokna. Tiftakru fil-Getsemani x'qallu l-missier? Jekk jista' jkun warra dit-tazza. Ma mhux ir-rida tiegħi, tiegħek tkun magħmula u t-tazza Ġesu kelli jixrobha. Battala u biex imbagħad jimlija bil-ħniena talla u jgħidilna ixorbu minn issa. Ixorbu minna intom. Ġesu ġie kastigat biex aħna nkunu diġà irċivejna l-ġudizzju tagħna. Il-ġudizzju tagħna. Ħaqna l-infern u frattant Ġesu sofra dbatijiet ekwivalenti għall-infern minħabba fina u minn flokna. Biex bekk nkunu magħdudin ġusti quddiem Alla. Werrieta tal-glorja eterna. Issa, allura rridu nodduh bħala privileġġ tagħna. Li nkunu identifikati ma' Ġesu l-mislub fid-batijietu. Pietru jgħidilna Kristu wkoll ħallilkom eżempju jew turija biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma għamel ebda dnub, li ma nstab ebda fuq fommu u li meta kien imħajjar ma reġax ħajjar. Imma ikkommetta ruħu fidejn dak li għamel ħaq skont il-verità. Ġesu huwa preżentat qudiemna biex bħalma sofra u insofru aħna ukoll. Vers 23 bat jgħidilhom, ta' bil-ħaset ixorbu mit-tazza tiegħi, iva, sedbatu qalilhom, sedbatu. Ġagbun qatel infatti ftit snin wara, Erodi qatlu bis-sejf. Ġwanni ħuh sa xuħija imma s-sofferenzi li ġarrab. L-apostli kollha infatti. B'xi mod jew ieħor ġew fit-tmiem traġiku. Imma li tpoġġu fuq il-lemin tiegħi u fuq xelluk mhux jien li nagħti dan, iżda għal dawk li għalihom u preparat minn missieri. Qegħdin taraw hawnhekk. M'għandniex għalfejn nippuxjaw, nimbuttaw lil nfusna għal glorja għax Alla jaf diġà il-pożizzjoni u r-rwol ta' kull wieħed minna fl-eternità. Jaf. Lilna jafna bisimna u il-pożizzjoni, l-ogħla pożizzjonijiet ftakru l-Ġesu x'kien għadu kif għallem qabel. Tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Mhux kif nevalwaw aħna fil-ġudizzju kulħadd se jingħata il-pożizzjoni, il-post ippreparat lilu mill-missier etern. Ippreparat lilu.
Ġwanni, fi Mattew, Mattew 22, vers 14, Ġesu jgħid li ħafna huma msejħin iżda ftit magħżula. Dawk il-magħżula Alla jaf bihom u Alla wkoll iddestinhom għal glorja eterna. Ġesu mela il-serf sottomess għar-rieda ta' missieru bis-sakrifiċċju tiegħu irriskattana, rebaħna lura għal missier u mill-naħa l-oħra f'kuntrast il-pożi u l-ambizzjoni u n-nefħa tagħna nfusna u bina nfusna. Għal dawn in-nies Ġesu miet. Pawlu infatti jgħid li dinja kelma vera ta' miqaħal kollox. Kristu Ġesu ġie biex isalva l-midinbin. Ma xafin nqogħdu nħibgħu wara subajna, aħna falluti. Aħna falluti u kif il-gburija m'hemmx għalfejn turija bid-diskors ta' m'hemmx għalfejn turija bid-diskors u billi tirfes fuq il-rjusat. Il-gburija fil-qalb jgħidilna qalb imkabbra hija dnub. U xuħud jizbaljaw, xuħud dixxipli ta' Ġesu, jekk nista' nsejħilhom hekk. Jizbalja xejdu il-Knisja hemm min huwa ipokritu, hemm min hu giddieb, hemm min huwa sebaħ u dalam, għad tifhem. U jgħidu le, jiena ħanibqa' waħdi d-dar, naqra l-Bibja waħdi, nitlob waħdi, m'għandix bżonn ħadd ieħor. L-ar forma ta' kburija. L-ar forma ta' kburija. Meta Ġesu jgħid għalli għandna bżonn ix-xirka ta' xulxin. Ġesu hawnhekk baqa' jissapportihom, baqa' jittollerhom, qed jgħallimhom u xorta mhumiex jitgħalmu. Tajjeb, imma keċċihom l-itnax. Allora mista xabbajtuni u tilqu? Le, baqa' jindokrom, baqa' jgħallimhom. U hekk ukoll ridna nagħmlu aħna. Illi minkejja il-fallimenti ta' kull wieħed waħda minna, Ġesu jridna li niltaqgħu flimkien biex nsaħħu l-xulxin, nettifikaw il-xulxin, u bekk l-arroganza u l-gburija tagħna tibda titbiel bil-mod il-mod. Għax jien hekk nara lilek gburi, ngħid mela jien ukoll gburi, għax jien bniedem bħalek. Id-dixxipli meta semgħu din il-bużullotta li ppruvaw jiksbu l-aħjar postijiet fis-saltna. Jgħidilna li kif semgħu dan l-10 l-oħra saru indignati għaż-żewġ taħwa. Ishom irrabjaw. Iddispjaċihom, taf forsi iddispjaċihom. Għax huma nfushom kienu qed jippretendu li jkollhom l-aħjar postijiet. Ma wrewiex, imma sal-aħħar nett. Sal-jum lejliet il-passjoni tinqala kwistjoni fost l-apostli min kellu jkun ikkonsidrat l-ikbar fosthom. Aqqas titwemmen. Aqqas da veri qed naqra inqal argument bejniethom min kellu jkun stmat bħala l-ikbar fosthom. Luqa 22 vers 27. U taħsbu li aħna differenti minnhom? Minn dan nies trenjati direttament minn Ġesu Kristu? L-aħwa għadna ma wasalniex. Għal darb'oħra mela ngħidilkom waħlu l-attenzjoni ta' ruħkom, samru għajnejkom fuq is-salib ta' Kristu għax hemm biss hija t-tama tagħna. Hemm biss. Ħares lejn innifsek u jekk m'intix tara l-intina u l-korruzzjoni u t-taħsir u l-ħtija u l-kundanna u kull għamla ta' dnub intami. Ma ħares lejn Kristu. Ħares lejn is-salib u għamek ikollok raġuni biex tiftaħar. Ikollok raġuni biex tiftaħar u tgħid bħal Pawlu jiena ma jkun qatt li niftaħar. Ħlief bis-salib ta' Ġesu Kristu. Li bih id-dinja hemm salba lija u jiena d-dinja. Id-dinja tirreklama l-affanzi jekk innifsek, l-istima tiegħek innifsek, ħobblik innifsek b'qalbek kollha. Pawlu jgħid jiena msluba d-dinja. Id-dinja għandha l-aġenda tagħha. Ġesu tani sillabu differenti għal kollox. Ġesu jridni nkun nixbħu fl-umiltà, fis-servizz, fl-imħabba, fil-maħfra għal ħadd ieħor. Din hija l-unika claim li għandna għall-entratura fis-saltna hija li jien m'għandi xejn, idejn battala. Dan l-idejn battala se nħaddan is-salib. Se nħaddan is-salib
Għax hemmhekk biss nara t-tpattija adekwata għal ħtijiet kollha tiegħi. Ġesu miet minn flokna biex aħna nkunu ċittadini denji ta' saltnatu. Ekku fil-ġenna imqar bħalissa hemm mogħtija foħrija u rikonoxximent lil Ġesu, magħruf bħala l-ħaruf, l-24 xieħ li jgħidu kontinwament denju int qed jgħidu lil Ġesu, denju, jistħoqlok, ħaqek illi tiftaħ is-siġilli għax inti qtilt u b'demmek xtrajt għal Alla, isimgħuha din. Bid-demm tiegħu xtara għal Alla persuni minn kull tribù u l-sien u poplu u ġens. Minn kull nazzjon tad-dinja, Ġesu xtara nies mill-poplu Amerikan, xtara nies mill-poplu Malti, xtara nies mill-poplu Filippin, xtara nies mill-poplu Awstraljan għalih innifsu. U għamilthom saltna u saċerdoti għal Alla tagħna. U għad insaltnu fuq l-art jgħid. Ġabu Ġwanni jridu jsaltnu issa stess. Ma dak il-jum, meta nsalt ma' Kristu għad jiġi. Tiġi saltnatek, mhux hekk nitolbu tiġi saltnatek, meta s-saltna Alla tiġi. Imbagħad iva. Ma bħalissa hija l-mogħdija tas-salib, hija l-via crucis, il-mogħdija tas-salib. Imbagħad il-glorja. Ħansegwu dan il-pattern u nkunu ta' bilħaq imbierka. Amen.